Minkejja l-weddiet ripetuti tal-Gvern u tal-Ministru Mirjam Dalli sena wara l-oħra, dan is-sajf qed jippersisti il-qtuħ tad-dawl f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex, fejn l-irħula l-aktar affettwati kienu jinkludu in-Naxxar, San Pawl il-Baħar, San Ġiljan, San Ġwan, ta' Sannat, il-Belt Valletta, tal-Pjetà, ta' Sliema u anke ħal-Qormi. Matul il-jum tal-ġimgħa Net News żar il-Belt fejn hemmhekk staqsejna lin-nies dwar l-impatt li qed iħalli l-qtuħ tad-dawl fuqhom. Hawnhekk kienu bosta l-persuni li kritikaw in-nuqqas ta' azzjoni biex tiġi indirizzata din is-sitwazzjoni tal-qtuħ tad-dawl. Uħud qed jgħidu li dan is-sajf ma ġewx affettwati, filwaqt li oħrajn spiċċaw jirrikorru għal ġenerator jew joqogħdu fil-gallerija biex jieħdu ftit arja. U l-qtuħ tad-dawl qed jaffettwak xejn? Ftit, mhux ħafna. Qtuħ tad-dawl alla qiegħda mhux għax kieku tajt filgħodu ħireġ għax-xogħol inqata' d-dawl mhux problema, imma billejl fil-għaxija n-nies ikunu miġburin id-dar jinqatalhom id-dawl air condition disħana kollha tal-biża' ġifieri. S'issa ma affettwanixu, għadu ma qatanniex. Issa ma nafx x'irid jiġri. Dawl ġieli qataw ġieli le. Nhar it-tlieta nqatalna billejl imma sejada maħna. It-tifel ġieb li generator. It-tifel mid-daru. Għalli jekk jinqala xi ħaġa jitwilek id-dawl, qabbat lilu. Meta jinqata' toħroġ fil-gallerija tipprova forsi jkun għaddejna ara frisk. Konna noqogħdu rrewħu bl-imrewħa. Din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista spjega kif anke s-sidien tal-ħwienet u l-istabbilimenti qed iwissu dwar ir-reperkussjonijiet li qed ikollu l-qtuħ tad-dawl fuq in-negozji minħabba nuqqas ta' azzjoni u pjanar tal-Gvern fis-settur tal-enerġija. Fl-aħħar jiem fil-fatt diversi sidien ta' stabbilimenti jikkummentaw u ilmentaw dwar din is-sitwazzjoni inaċċettabbli. U f'post fuq il-medja soċjali s-sidien ta' ristorant ewlieni spjegaw kif matul il-jum tal-ħamis kellhom jalqu l-istabbiliment tagħhom minħabba li nqatalhom id-dawl darbtejn f'temp ta' 24 siegħa. Fl-istess qarrija il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern qed jirrovina lin-negozji filwaqt li staqsa direttament lil Robert Abela u se jiġu kompensati tad-danni li qed isofru kull darba li jinqata' d-dawl. Dan apparti l-eluf ta' familji li għal sajf ieħor ġew milquta minn qtuħ fil-provvista tal-enerġija.